Insemilkom jina Karl Xkemp nilqakom għal edizzjoni oħra ta' Antenni Suspettużi, il-podcast ta' Pen Malta mal-awturi ta' żmienna. Il-mistiedna tal-lum ingħatat ir-rikonoxximent mill-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieba għall-ħajja ddedikata lill-kitba, kienet waħda mill-ewwel librara professjonisti f'Malta, waħda mill-ewwel feministi, waħda mill-ftit nisa li fi żmien il-moviment Awmi Letterarju kienet attiva u għandha diversi kotba u poeżiji pubblikati Malta u barra. Minkejja dan kollu hija persuna li rari narawha titkellem fil-pubbliku u għalhekk ninsab onorat immens li llum ingħaqdet magħna Liljan Xiberras. Merħba Liljan. Grazzi, l-ewwel qed nieħu gost niltaqa' miegħek ukoll għax għalkemm naf bik imma qatt ma kellna ċans niltaqgħu, ġifieri għandi pjaċir minn naħa tiegħi wkoll. Ekku, grazzi Liljan. U jiena ninsab Nairobi, il-Kenja fejn qed nirrekordjaw din il-poddata, inti fejn tinsab bħalissa? Jiena ninsab San Ġiljan, infatti fejn twilit San Ġiljan ukoll. Fit-triq mhux di triq twilit, imma triq Spinola, llum magħrufa Spinola Road, hija triq ukoll fejn kien jiġi Dunkarm għall-villeġġatura. Ftit il-bogħod minni hawn il-post fejn kien jiġi għall-villeġġatura. Illum sar block flats imma ħallew l-irħama għall-anna għadha hemm. Il-kamra li nuża l-iktar fejn għandi l-computer u hekk, ġifieri hija kamra żgħira ħafna, l-istudju tiegħi, li kienet propja skont il-perit kellha tkun it-tieni kamra tal-banju, ma jien għatlu iktar għandi bżonn studju minn żewġ tikmamar waħda biżżejjed. Allura nuża iktar biex fejn għandi l-computer u l-kodba u affarijiet hekk, insomma fejn qatta ħafna ħin nagħmel riċerka jew studju jew qari ma tantx nagħmlu, qari mmur fis-salott fejn nista' nħares lejn il-baħar ukoll. Imma biex nikteb nippreferi niġi hawnhekk għax ma jkollix xi tellifni. U San Ġiljan huwa kif qed inti wkoll il-post ta' tfulitek, tfulija tiegħek x'tista' tgħidilna dwarha u minn fejn forsi ġiet din il-passjoni lejn il-kitba u b'mod anke speċifiku fil-ħajja professjonali tiegħek lejn librerija. Mela, l-tfulija tiegħi kienet żmien sabiħ immens, ġifieri speċjalment qabel bdejt l-iskola. L-iskola ma kontx inħobbha jien. U kont għamilt ħafna biki l-ewwel ftit ġimgħat tal-iskola. Però insomma mbagħad ovvjament kont naċċetta u bdejt u da kollu. Il-passjoni għall-qari u għall-kitba, il-qari damet ftit għax kont nippreferi comics ħafna iktar milli qari ta' text. Imma għad fiha wkoll. U għal-fatt tal-professjoni tal-bibliotekonomija, insomma tal-librarianship, dika ovvjament ġiet biż-żmien, imma il-passjoni għall-kodba kelli għax infatti l-ewwel job li kelli kien St. Paul's Press li kienet kumpanija Ingliża li kienet taħdem Malta, konna nagħmlu film setting għal market barrani, ġifieri konna naħdmu għal barra biss, ma konniex nagħmlu xogħol għal Malta. U kont tallimt ħafna kif isir ktieb u kif isir l-editing tat-text għal ġo ktieb, eċetera, ġifieri. U mbagħad minn hemmhekk applikajt meta kien hemm pożizzjoni ġo l-librerija tal-Università, applikajt għaliha, ġejt aċċettata u dejjem immaġinajt li alright sa nibda nitgħallem xi ħaġa ma kontx nimmaġina li sa ssir professjoni għalija, ma biż-żmien saret ukoll. Oġobni x-xogħol u kelli ċans mill-università li mmur nistudja anke barra u għal darba darbtejn. Ġifieri għax mbagħad mort anke biex nagħmel masters u mbagħad min jeddi komplejt għal PhD anke fis-suġġett, infatti spiċċajt l-ewwel bniedma li wida PhD in librarianship minn Malta. Is-Sur Charles Farrugia, l-Arkivist Nazzjonali, huwa l-ewwel PhD fl-arkivistika minn Malta. Ġifieri naħdmu tajjeb flimkien u xi ħaġa li tagħtini gost li naf li
hemm affarijiet li qed jitkomplew. L-istudju tiegħek u l-immersjoni tiegħek fil-libreriji, kif taqdu jew għandu xi tip ta' relazzjoni miegħek bħala awtriċi inti illi tipproduċi stess il-kotba u qiegħda fl-industrija tal-kitba stess, ġifieri. Iva. Infatti l-ewwel sissa l-unika romanz li ktibt huwa romanz qasir, ġifieri iktar dak li bl-Ingliż jgħidu novella milli romanz propja, ġifieri. Imma anyway, l-ewwel romanz li ktibt għandu x'jaqsam xejn ħafna mat-tfulija tiegħi fil-fatt għax nibda fl-ambjent ta' tfulija tiegħi ġo San Ġiljan u anki mal-libreriji fil-fatt għax ambjentat ukoll kemm fil-qoxra u kemm ġewwa fuq libreriji kemm Malta kemm postijiet oħra bħal Buenos Aires bħal Londra eċċetera insomma. Tirreferi għal-ktieb Shadows in Penumbra li kont sa nasal għalih, però la semmejtu ta' min jitratta, aħna jinteressana qabel ġejna l-kitbiet tiegħek. U romanz kif semmejt int novella li jitratta il-ħajja ftit jew xejn misterjuża ta' Juan Bautista Azzopardo li kombinazzjoni l-aħħar milux ħareġ ktieb dwaru tal-istorja minn Mark Camilleri. Ġifieri wara snin li ma smajna xejn dwaru da, inti kont l-ewwel li ktib dwaru u issa għandna il-ħajja tiegħu minn ma nafx jekk rajtix jekk rajtx il-ktieb ta' Mark u kif tħossok il-fatt li qed jiġi trattat karattru li inti trattajt fir-romanz tiegħek. Mela, Juan Bautista Azzopardo kien jinteressani fis-sens illi ma tantx hemm karattri Maltin li sabu ruħhom fuq in-naħa l-oħra tad-dinja b'mod daqshekk erojku biex ngħidlek bħalma ġralu Juan Bautista Azzopardo ġifieri. Kien jinteressani propju minħabba dan l-aspett għax Maltin speċjalment fis-seklu 18 iż-żmien ta' Azzopardo żgur li ma kienx hawn Maltin daqshekk li setgħu għamlu impatt daqshekk kbir barra minn pajjiżhom. Però jiena insomma riċerkajt ftit fuq u ma tħallx kif għamel Mark Camilleri li nista' nikteb biografija tiegħu, dik Mark għamilha bħala storiku, jien għamilt aktar bħala fiction għalkemm użajt l-aspetti veri ta' ħajtu, anke l-fatt li kien ġo ħabs f'Ceuta li hija enclave Spanjola fil-Marokk, eċetera, ġifieri dak kollha kienu veri, però mbagħad il-mod kif svolġejt l-istorja kienet fittizja, ġifieri dak kien ir-road tiegħi, mentri Mark Camilleri għamel biċċa xogħol tajba ta' storiku. Ġifieri hemmhekk taħ il-ġieħ li jisħoqlu. U għal-semmija li ma jafux l-istorja qed nitkellmu dwar il-ħajja straordinarja ta' Malti li spiċċa l-Arġentina, kien imexxi l-flotta navali u ħajja verament straordinarja li naħseb l-ebda Malti ieħor qatt ma kellu bl-ebda mod ta' dan il-bniedem. Però inti taqgħadha wkoll mal-ħajja tal-ibrar u daħħal anka l-involviment ta' Jorge Luis Borges li huwa librar huwa nnifsu. Ġifieri hemmhekk daħħalt isu li lek innifsek fl-aħħar mill-aħħar f'dan ir-romanz u xekk. Forsi tgħidilna ftit iżjed dwar kif qatt dal-faxxinu tiegħek b'Malti stupend ma kif daħħalt li lek innifsek biex teltaqa' miegħu f'dan ir-romanz. Ekku. Iva, jena ukoll ġifieri wieħed mill-awturi li rajt mhux ħażin xogħlijiet tiegħu u anki baqa' jinteressani u baqa' jinfluwenzani kien Borges propju naħseb ftit jista' jkollok influencer aħjar minn Borges għax bniedem illi kellu faxxinu kbir
kien ukoll ħassib ma ngħidx ħassib politiku, iktar ħassib spiritwali. Għax fil-verità ġifieri hu naħseb baqa' dejjem jirriċerka tul ħajtu għal xi tip ta' spjegazzjoni għal dak li nsibu ruħna fih ġo din id-dinja, ma nafux minn fejn ġejna, ma nafux fejn sejrin, u dik ħaġa li minn dejjem kienet tinteressani. U insomma, biex nerġa' mmur għar-romanz, provajt naqqad Borges bħala Arġentin, Azopardo bħala Malti Arġentin, u għad kif nista' naqqadhom flimkien, mela naqqadhom flimkien billi fil-fiction li ħloqt xi dokumenti li kien beda jikteb Azopardo meta kien il-ħabs ġo Ceuta spiċċaw l-ewwel Londra u mbagħad sar skambju tagħhom ma' affarijiet li jinteressaw il-Londra, xi dokumenti ta' Jeremy Bentham li spiċċaw l-Arġentina u allura kien hemm seta' jsir dan l-iskambju bejniethom. U dak insomma ħoloq il-nukleju tal-romanz sa ċertu punt, ġifieri. U kien mod ukoll kif inti iżek tpoġġilek innifsek Lillian Xiberras bil-bagalja tiegħek ta' libra ara le viċin fenomenu daqstant kbir daqsdan Azopardo u Borges, insomma, il-librar li qisu jirrappreżentak biex ngħidu hekk. ċeltom jiltaqgħu minn kienu jafu. Il-romanz, l-unika romanz li ktibt sissa, però inti ktibt ħafna, ilek ħafna tikteb, ilek ħafna tikteb. L-ewwel net, x'ġara jisu mill-sebgħinijiet, tmaninijiet fej kellek output ta' kitba Malta, barra, Malti u Ingliż, però jisu dejjem il-persona pubblika tiegħek ma kienx daqstant pubblika, minkejja li għandek temi politiċi ħafna, għandek temi li trattajt anka ma' kontemporani dak iż-żmien mal-moviment aw mill-letterarju, x'żammek lura anka minkejja l-attivizmu tiegħek, inti kont attiva rrid nidħol fiha wkoll fil-moviment femminista. L-ewwel nett jiena veru illi nikteb ħafna fis-sens f'terminu ta' żmien, però ma tantx nikteb, jiena qatt ma kont prolifika ħafna fil-kitba, ġifieri bil-qadriet nimxi, u li naħseb li kien ġara fis-snin 70 tista' tgħid li kont l-iktar forsi nikteb anki konnessjoni ma' attiviżmu politiku biex ngħid hekk. Dak l-attiviżmu politiku kien żmien li spiċċa, ġifieri u spiċċa qisu mal-aħħar tas-sebgħinijiet. U mbagħad isni intfajt iktar b'ruħi b'ġismi fix-xogħol, fil-professjoni, fl-istudji u affarijiet hekk. Allura ma tantx kont sibt ħin biex nikteb affarijiet papers akademiċi u affarijiet hekk. Imma letteratura bil-qadriet forsi xi poeżija l-ewwel hemm u dan, allura kien perjodu li mbagħad isni meta rtirajt bdejt insib il-ħin biex infittex x'kont ktibt qabel u nsibhom insomma u nara x'nagħmel bihom, eċċetera. Mbagħad u anke sibt iktar ħin meta rtirajt li biex nibda nikteb iktar u infatti pubblikajt 3 kotba fil-2000 mbagħad tara x'qabsa kien hemm. Meta tgħid l-attiviżmu politiku ta' dak iż-żmien spiċċa għaliex inbidelt int, għax inbidlu ċ-ċirkustanzi, biddelt il-fema politika tiegħek? Naħseb probabbli għax inbidelt jien, nimmaġina li jiena l-attiviżmu tiegħi dak iż-żmien kien fuq ix-xelluk, anke xelluk estrem, però biż-żmien
naħseb li jiġi żmien ukoll li tibda tagħmel terġa' tevalwa dak li taħseb jew ma taħsibx u dak li qed imiss lilek innifsek minn ġewwa u l-affarijiet li tibda tiltaqa' magħhom iktar naħseb li ġara affarijiet li ġraw mhux lili biss, ġraw anki mhux għax għandix naqsam mal-ġenju ta' Doris Lessing, imma bħal Doris Lessing kien ġrala l-istess ħaġa, dik kienet attivista fil-Partit Komunista, pereżempju, li mbagħad ma baqax jinteressa dak it-tip ta' attiviżmu u beda jinteressa ħafna iktar riċerka biex ngħidlek ma nħobbx nuża l-kelma spiritwali, għax spiritwali llum saret tintuża minn ħafna nies u mhux kulħadd jifhimha bl-istess mod. Però naħseb li għalkemm mhux qed inqis ruħi bl-ebda mod li għandix naqsam mal-ġenju tagħha, però naħseb il-perkors kien bejn u ieħor jixtiebaħ. Bdejt ninteressa ruħi ħafna iktar f'dawk il-mistoqsijiet eterni ta' minn fejn ġejn, għalfejn qegħdin hawn, fejn sejrin, fejn dat tip ta' affarijiet li anke l-kitba tiegħi u l-poeżiji tiegħi bdew iktar ifittxu dik it-triq li tipprova tagħti xi tip ta' risposta jew xi tip ta' iktar domandi iktar milli risposti. Għax inti f'mument minnhom kont anka tiddeskrivi lek innifsek bħala liberali radikali, liberali xellugija nimmaġina. Ġifieri kien hemm mbagħad qabża, però biex nieħu pass lura qabel naqbżu għal dak li qed tistenni inti li trasformajt ruħek fih. Il-perspettiva li kellek kienet anke importanti bħala waħda mill-ewwel femministi f'Malta. Femminista, ma niddejjaqx ngħid jiena femminista fis-sens li dik xi ħaġa li jekk inti temmen fid-drittijiet tal-mara, inti trid jew tużax jew ma tużax il-kelma femminista tkun. Issa, x'kien inti anke fit-tmeninijiet kont membru fil-Kummissjoni għall-Avanz tal-Mara, ħdimt fuq id-drittijiet tan-nisa, x'kienu l-isfidi ta' dak iż-żmien u kemm taħseb li nelbu llum fl-2024? Ara fil-Kummissjoni għall-Avanz tal-Mara, pereżempju li kont membru tagħha, saru avvanzi kbar. Qabel ma kont fil-Kummissjoni għall-Avanz tal-Mara, kont anki fil-Moviment għall-Emanċipazzjoni tal-Mara li konna grupp ta' nisa u anki kien hemm ħdimna biex inqajmu ftit il-kuxjenza, ma mbagħad meta saret il-Kummissjoni għall-Avanz tal-Mara setgħu jsiru għax peress li kien hemm il-backing tal-gvern ta' dak iż-żmien fit-tmeninijiet fil-lejl l-aħħar ta' tmeninijiet setgħu jsiru avvanzi ċerta serjetà u konna għamilna ċertu tibdiliet fil-liġijiet, ċerta qabża l-qudiem fis-soċjetà, ġifieri saru ċerti avvanzi. U neħu gost ngħid li kelli b'xi mod xi daqsxejn kontribut fihom ukoll. Il-Kommissjoni għall-Avanz tal-Mara, pereżempju, kien hemm nies li xi tlieta minnhom saru mħalfin u kellhom sem importanti biex anki jibdlu l-liġi favur id-drittijiet tal-mara u kif ukoll tal-irġiel, ġifieri għax dan qatt ma kienet li jsiru l-affarijiet kontra l-irġiel, dejjem kienet biex ikun hemm ugwaljanza mal-irġiel, mhux li jitaħkes xi ġeneru minnhom, bil-kontrarju. Kien hemm ġifieri ħafna xogħol ta' dak iż-żmien li sar għadu qed jitgawda sal-lum ġifieri l-frott li sar dak iż-żmien. U kemm tħoss li llum fl-2024 qatt għandna ostakoli ġifieri il-bidliet li saru fis-sebgħinijiet u tmeninijiet huma biżżejjed, illum inti kuntenta bħala femminista fejn tinsab is-sitwazzjoni tal-mara fis-soċjetà Maltija? Is-sitwazzjoni tal-mara llum hija ħafna aħjar, imma tista' tkun
ħafna aħjar ukoll kieku jinbidlu ċerti ideat fis-soċjetà. Għax il-liġijiet ħafna minnhom saru, mhux kollha ma ħafna minnhom saru. Però il-ħsieb fis-soċjetà dejjem idum iktar biex ilaħħaq ma dawk it-tibdiliet li jkunu saru, anki tibdiliet legali. Per eżempju, mill-affarijiet li hemm illum li għadha issa hanging, il-kwestjoni tal-abort u tip ta' affarijiet li qasibet nidħol fiha fis-sens li da kulħadd għandu l-idejat tiegħu personali fuq dawn l-affarijiet u inkluża jien, ġifieri kulħadd għandu l-idejat tiegħu u nirrispetta l-idejat ta' kulħadd. Però ovvjament ċerti affarijiet fis-soċjetà Maltija għad hemm ċerti ostakoli fuqhom li il-Maltin iridu jkunu li jiddeċiduhom kif iddeċiduhom pajjiżi oħrajn. Semmejt tema taħraq immens li diġà trattajniha wkoll fl-ewwel poddata ma' Davinia Hamilton li kitbet dwar l-abort, kitbet dram li tella Londra jismu Blanket Ban li jitratta wkoll it-tabu mhux biss li huwa kriminalizzat l-abort, però li anka tiġi punit tal-li titkellem dwaru. Mhux biss ma nistgħux inwettquh imma laqqas nistgħu niddiskutuh. Jekk inti politiku, jekk inti persuna pubblika, hija għadu suġġett li jwaħħaxna insomma bħala so. Iva, ekku, ġifieri jiena ma nħobbx nesprimi ruħi fuq għax l-libertà dak li jkun li jaħseb hu li hu l-aħjar fil-ħajja soċjali tagħna. Kif għadna qed nitkellmu ftit fuq is-snin li moddija, għejdli ftit kif kienet l-esperjenza tiegħek fil-moviment Awmin Letterarju għax inti waħda mill-ftit nisa li kont attiva ma' flimkien ma' nies kbar ta' dak iż-żmien fosthom Mario Zoppardi, Mario Vella kien attiv ukoll. Kif kienet l-esperjenza tiegħek bħala mara, bħala poeta li kont qed tikteb meta twaqqaf il-moviment? Mela, fil-moviment Awmin Letterarju jiena fil-verità bħal ħafna drabi kif jiġri ħafna drabi spiċċajt kombinazzjoni ma nafx kif kont insomma dejjem kelli qisu dik l-imħabba għall-letteratura u għal dan l-affarijiet. Il-Mario Zoppardi fil-fatt hu kien li wieħed min-nies insomma l-iktar importanti li ħajjan komplajtini l-appoġġ ġifieri biex inkun anki f'dak l-ewwel ktieb li ħriġna Malta the New Poetry pereżempju, kont l-unika mara fih ġifieri. Però żgur li kien hemm nisa oħrajn ta' qed jiktbu dak iż-żmien, ġifieri m'iniex inqis li kont l-unika mara li qed nikteb, żgur li le. Però Mario Zoppardi kien ħabib ġifieri u kien ukoll prova jgħinni biex nistabilixxi ruħi naħseb ma nafx. U kien anki qelibli għax jiena kont nikteb l-Ingliż fil-bidu, poeżiji, u kien qelibhom li bil-Malti. U infatti meta ħareġ Malta the New Poetry u daqqas biss speċi għaz biss kiteb li traduċihom li hu għal-Malti, imma hu kien li traduċihom li għal-Malti. Mela, id-domanda kienet ftit iktar speċifika. X'kienet l-esperjenza tiegħek bħala mara fost tant irġiel fil-moviment Awmin Letterarju u kif kont ħossuk dak iż-żmien? Iva, le, ma kienx daqshekk diffiċli fil-fatt għax huma kienu all right ħafna kollha ġifieri l-irġiel li kelli nkuntatt dak iż-żmien. Kollha kienu all right u baqgħu ħbieb sal-lum ġifieri qatt ma kelli xi problema jew hekk. U kien żmien sabiħ fis-sens li konna żgħar kollha kemm aħna. U kollha qisna qed niskopru d-dinja fil-kidba u mhux fil-kidba u fir-realtà u dan. U kien żmien konna niltaqgħu pereżempju
ħafna drabi taħt il-biblioteka hemmhekk Pjazza Reġina kien hemm dak iż-żmien li konna niltaqgħu, kien jiġi magħna anki Lino Spiteri li kien sar parlament u dana kien hemm nies bħal Tony Demicoli li m'għadhomx magħna, ġifieri kien żmien Albert Marshall dak iż-żmien għadu żgħir u Lino Farrugia li eccetera. Konna nqablu xulxin bħala bnedmin u bħala x'talenti għandna u m'għandniex insomma. Kien żmien interessanti żmien tal-moviment qawmi literarju. Mbagħad kienu jsiru dak il-programmi fuq il-rediffusion dak iż-żmien. Kont bdejt naqra xi ħaġa u beda joħroġ il-Polz, kelli xi poeżiji fih ukoll. Insomma kien żmien hekk li qed niskopru lil nfusna aktar milli ħaġa oħra. B'xi mod baqa' insomma żmien li baqa' jissemma anki fil-qawmien letterarju ta' dak iż-żmien insomma. Jien li interessani li nkun naf iktar huwa min-naħa tiegħek x'kien li l-iktar li imbuttak li tkun ma' dawn it-tip ta' nies, tiltaqgħu il-Cafe Premier, tagħmlu dawn il-programmi, toħorġu dawn l-antoloġiji, kienet kont ġbajt bil-establishment letterarju kif ippersonifikat f'Durnkheim, pereżempju li kienet waħda mill-imbuttaturi ta' Mario Zoppardi, jew kienet iżjed trid nies fil-kumpanija tal-kontemporani tiegħek insomma. Naħseb li b'xi mod li aktar milli ma nafx mhux se nitkellem għal ħadd ieħor min-naħa tiegħi kienet iktar li kien hemm grupp ta' nies li kellhom l-istess interessi li kelli jien, tifhem, li bdejna nikbu xi ħaġa li jkollok dik naqra udjenza żgħira ta' anke erba' min nies li tista' taqra l-affarijiet li ktibt il xulxin, tieħu parir minn għand dak u minn għand ieħor. Iktar hekk kienet l-esperjenza tiegħi, jiġifieri jien anki meta studjajt letteratura Maltija sal-matrikola ġifieri ma studjajtix l-università. L-università studjajt affarijiet oħra, bibliotekonomija u affarijiet hekk. Imma kien żmien li konna b'xi mod nagħtu naqra karika għal xulxin iktar milli ħaġa oħra. Jiena l-esperjenza tiegħi kienet. Però inti dak iż-żmien kont qed tikteb biex narġa' nmur lura ftit għal dik li diġà ddiskutejna, kont qed tikteb kitbiet politiċi ħafna. Ġifieri anke meta għandek iktib wara r-Repubblika li ħriġt ma' Mario Vella fl-1979 fejn l-għonet il-xogħol tiegħek huwa politiku immens u anke fl-introduzzjoni tiegħek stess, fil-campaign tiegħek stess, tgħid li dan huwa isu djarju politiku tiegħek stess. Tista' tgħidilna ftit iżjed dwaru dak iż-żmien u minn xi kont għaddejja. Iva, le dak iż-żmien kien żmien iż-żmien ta' wara r-Repubblika, ġifieri ta' li ħriġt il-ktieb li ħriġt ma' Mario Vella, kien żmien li kont sirt ħbieb ħafna ma' Mario Vella, għadna ħbieb s'issa. Huwa wieħed mill-ħbieb l-antiki tiegħi li nożżu bħala ħabib, ġifieri. Però kien żmien ukoll li konna qed nesploraw il-politika xellugija. U kien iż-żmien li Mario baqa' fil-politika, jiena ma bqajtx fil-politika, bqajt ġifieri dak il-ħabta konna naqsmu ħafna fl-imkien u naqblu f'ħafna mill-idejat, però jiena isni ħadd I took flight minn dik il-formazzjoni politika, ġifieri bdejt insib iktar tiftix kif naqbad ngħid li jmur lil hinn mill-politika partiġjana jew politika ta' partit. I took flight from those confines biex ngħidha bl-Ingliż insomma. U bdejt infittex iktar politika iktar wiesa milli politika ta' partit jew ta' ovvjament ngħid il-verità anke fil-politika Maltija biex niftehmu kont naħseb spiċċajt
anke fl-elezzjonijiet, votajt għal-Partit Laburista, votajt għal-Partit Nazzjonalista, votajt għall-Alternativa, votajt għal-jom kollha f'xi fażi ta' ħajti. Illum inħossni persuna iktar libera li għandi l-idejat tiegħi. Ħafna drabi però nsib li hemm ħafna nies li nista' nitkellem magħhom u niftehmu fl-idejat. U fejn tpoġġi lilek innifsek illum fuq l-ispektrum ideoloġiku, ġifieri li mill-partiti u l-partiġjanizmu. Fejn tara lilek innifsek mill-liberali radikali tas-sebgħinijiet illum fejn tara lilek innifsek? Illum nara li l-nifsi forsi iktar li, per eżempju, kieku ngħix l-Ingilterra, naħseb li nqis li l-nifsi jew mal-Greens jew mal-Liberali x'imkien bejniethom. Malta iktar diffiċli li ssib il-post tiegħek. F'din il-mixja inti għamilt ukoll mixja letterarja fis-sens li wieħed mill-aħħar kotba tiegħek Klessidra huwa ġabra ta' poeżiji li nkitbu tul ħafna snin, tul deċenji, u isek qed tħares lura ma nafx inti kif x'kelma tuża kieku jekk hija nostalġija, hija il-paniku ta' żmien li qed jaħrab għax inti qed titkellem dwar iż-żmien li ħarab u li mhux se jerġa' jiġi. Kif tiddeskrivi il-lenti tiegħek li qed tuża meta tħares lej deċenji ta' kitba tiegħek stess u ta' ħajja tiegħek stess fl-aħħar mill-aħħar? Le, illum ġifieri ngħid il-verità nħares lura forsi bl-iżbalji kollha u biż-żbuħija kollha u ta' dak li kienet ħajti dak iż-żmien u l-kitba li ħarġet minnha, eċetera. Bl-Ingliż sa ngħidha very few regrets, if any, għax iktar inħossni li dik kienet ħajti u ħadd l-esperjenzi kif jieħu kulħadd, għamilt l-esperjenzi tiegħi kif jagħmel kulħadd, u illum ngħid wasalt għal età matura, ġifieri, bl-esperjenzi kollha ta' ħajti. M'għandix no regrets at all. Forsi hemm affarijiet li ngħid forsi ikun hemm affarijiet li stajt għamilthom aħjar, żgur. Imma all in all, ġifieri ngħid dik kienet il-ħajja tiegħi, dawn kienu l-esperjenzi tiegħi. U fil-kitba tiegħi ħarġu wkoll uħud minnhom fid-daqsxejn kitba ta' xejn ma ktibx ħafna. Jien dejjem inqis li għatrid kull ma ktibt ma ktibx affarijiet kbar. Għadek qed tikteb bħalissa? Waħdiet, kultant għandi xi stejjer li għad irrid noħroġhom, għad irrid norqamhom xi ftit u noħroġhom. Għandi xi poeżiji mill-aħħar ktieb li ħriġt Klessidra, ġifieri minn dak iż-żmien forsi għandi 10 poeżiji oħra, jien mhix waħda prolifika ħafna. Ġifieri bil-mod forsi naqqad xi ħaġa oħra, u mbagħad għandi xi poeżiji li ktib bl-Ingliż li forsi għad irrid nitraduċihom u nerġa' naqqad ktieb ieħor, ġifieri għax forsi mhux ħażin. Dak li jkun jgħid għaliex qed tikteb bl-Ingliż mhux bil-Malti, allura forsi għad irrid nitraduċihom uħud minnhom. Anke noħroġ xi ktieb bil-lingwi, ġifieri. Jista' jkun. Fil-fatt li tinsaqsik fuq relazzjoni tiegħek mal-lingwa, inti tħossok eqreb lejn l-Ingliż lejn il-Malti biex tikteb? Ara, jiena trabbejt ġo dar fejn konna nitkellmu Malti, ma konniex nitkellmu Ingliż. L-Ingliż tallimtu l-iskola. Però l-ewwel lingwa li tallimt nikteb kien l-Ingliż. U hemmhekk
id-diviżjoni tiegħi, ġifieri l-Malti bħala teenager kont tallimt nikdbu u waqqas tallimt nikbu sew għax ma kinux jgħallmuna b'ċerta serjetà. Kont imur St. Joseph ta' Sliema u l-Malti kien qisu xi ħaġa ekstra li kellek titgħallem. Ngħid il-verità, ma kinux jgħallmuna bis-serjetà il-Malti. Il-Malti speċi inħobbu għax il-lingwa tiegħi. Imma l-Ingliż inħobbu għax l-ewwel lingwa li tallimt nikteb. Naħseb li nagħmlu żball ukoll Malta li narmuh l-Ingliż. Jidhirli li għandna nżommuhom u nħobbuhom it-tnejn, kemm il-Malti u kemm l-Ingliż. Għax huma it-tnejn wirt li ġew magħna, ġifieri speċjalment f'ħajti il-fatt li tallimt tikteb l-Ingliż xi ħaġa li baqgħet miegħi ukoll, ġifieri ngħid il-poeżija sirt probabbli iktar inħossha tiġi ġo fija bil-Malti. Meta nikteb fit-tul baqgħet nikteb nħoss iktar faċli li nikteb l-Ingliż. Dik id-diviżjoni baqgħet jiġifieri. Dik it-taqsima hekk, dik il-qasma. Xi tfisser għalik Liljan li ftit ta' snin ilu ingħatajt il-Lifetime Achievement Award mill-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb. X'fissret għalik? L-ewwel ħaġa li fissret sorpriża għax ma kontx qed nistenna, ngħid il-verità. Ma kontx qed nistenna meta sirt naf illi għandikun kien hemm agreement li ningħata dan il-x'ismu. Onestament, meta sirt nafha meta u ċemplu li dwarha għattilhom dita veru, speċi ma onestament qed ngħidha mhux bl-ebda sens ta' biex nitkessaħ jew xi ħaġa. Għaliex kont daqstant sorpriża? Le, kont sorpriża fis-sens illi jiena qisu l-kidba dejjem kienet xi ħaġa li ma kienitx attività kif hawn ċerti kittieba li bażikament ħajjithom jorbtuha mal-fatt li huma jiktbu. Jiena l-kidba dejjem kienet qisha xi ħaġa sekondarja, jiena kont bibliotekarja, kont mbagħad bdejt nagħllem, ġifieri dawk kienu ħajti. Il-kidba kienet qisha appendiċi dejjem, mhux il-ħaġa prinċipali, ma dejjem fl-istess ħin appendiċi li ħabbejtha wkoll. Għalhekk kont sorpriża naħseb l-iktar. Bħala bibliotekarja, x'inhuma l-osservazzjonijiet tiegħek illum meta tħares lej l-istat tal-libreriji f'Malta u l-attitudni tal-Maltin lejn il-libreriji? Ninsabu f'sitwazzjoni li toġbok, li tik pjaċir, jew għadna ħafna lura mill-idea tiegħek ta' x'inhi l-librerija u x'għandha tkun u x'għandha toffri? Meta nħares lejn il-pajjiżi nordiċi nara li l-libreriji u l-esperjenzi tagħhom bil-libreriji u bil-qari huma xi ħaġa li nixtieq li kellna l-istess użu tagħhom dawn l-affarijiet. Ġifieri jiena l-Maltin narhom ma jħobbux jaqraw. Il-Maltin iġġennu meta kellhom iċ-ċans li jibdew jiktbu fuq is-social media. Iġġennu qed ngħidha fis-sens li kieku kellhom dak it-tip ta' ġenn biex qabel jibdew jiktbu fuq is-social media jiffurmaw iktar l-intellett tagħhom u kif naqbad ngħid il-persuna struwita iktar għax ħafna drabi nara qed ngħidha forsi nista' nitqies li għandi xi sens ta' superjorità u mhuwiex il-każ. Jien jiddispjaċini li nara ħafna mill-kompatriotti tiegħi li jinħlew fuq ħmerijiet, fuq affarijiet bil-Malti ngħidulhom ċuċati. Jiddispjaċini forsi qed nistema' li jiena nqis ruħi superjuri. Mhuwiex il-każ. Il-każ huwa li affarijiet li jekk ħankunu onesti ma' nfusna qed ninħlew fuq affarijiet li huma
misery, mhumiex affarijiet ta' sustanza. Trivializzazzjoni ta' kollox, le qed nitkellmu fuq trivializzazzjoni ta' kollox u dik taħseb ġejja minn nuqqas ta' qari? Naħseb ġejja minn nuqqas ta' qari, minn nuqqas ta' formazzjoni intellettwali biżżejjed, ġifieri li kellna naħseb inna b'edukazzjoni kompalsri ġo Malta għal issa, imma meta tara r-riżultat ta' kif qattaw ħajjithom ħafna Maltin online, possibbli kellna edukazzjoni daqshekk fit-tul u daqshekk b'xejn fuq kollox, imma sfortunatament nara li il-livell kulturali ġo Malta baqa' lura. Issa forsi ħajkun hawn min jgħid din x'taħseb li jgħidu li jridu, ma sfortunatament inħoss li bqajna retrogradi ħafna f'ċertu affarijiet. Lilien mill-online, Liljan, din hija forsi wkoll torbot mal-mentalità pjuttost servili lejn l-istituzzjonijiet u lejn iż-żewġ partiti politiċi li wkoll hija parti minn nuqqas ta' exposure intellettwali li jien nara, u din hija l-opinjoni personali tiegħi, nara serviliżmu partiġan li huwa mhux biss deċiż miż-żewġ partiti imma anka serviliżmu lejn awtorità minn wara dara tagħmel li trid, però qudiemha trid tidher servili, lejali b'mod mill-iktar għami, nuqqas mill-kritika, nieqes mill kull tip ta' kritika. Qed ngħidu l-istess ħaġa u hekk li qed tara din il-problema ta' l-istess ħaġa, anki jekk forsi jkun hemm min jaħseb li qed inkun elitista, nispera li m'iniex għax ma nemminx fl-elitiżmu, imma nemmen f'dawn li għadna kemm għadna, ġifieri dawn l-affarijiet ma tistax jekk ma tgħidhomx u ma taċċettomx u ma tgħidx li l-affarijiet qed titħaq bik innifsek. U kif nistgħu nelbuh dan l-impass? Il-liberiji qegħdin hemm, forsi mhux qed nużawhom bl-aħjar mod. L-edukazzjoni kif semmejt int qiegħda hemm u hija b'xejn u tista' tagħmel anke l-ewwel degree b'xejn u l-masters kważi b'xejn. Ġifieri kif se nelbuh dan l-impass, għax dan ma jidher li xejn minn dan ma għenna noħolqu daqsxejn ta' kuxjenza kritika. Ħanajdlek għandna l-edukazzjoni vera u ilha b'xejn. Għandna libreriji qegħdin hemm, korsijiet l-università qegħdin b'xejn ukoll. Però hemm xi ħaġa nieqsa. Naħseb li t-tradizzjoni ta' self-improvement li teżisti fil-pajjiżi nordiċi, naħseb li dika sissa jiddispjaċini ngħid li l-kompatrioti tiegħi ħaġa nieqsa fihom ħafna minnhom. Jiddispjaċini ngħidha għax inħoss jiena l-Malta nħobba, il-Maltin inħobbhom bid-difetti kollha tagħna, però nara ċertu affarijiet li ma tistax jekk tkun onesta miegħek innifsek, ma tistax ma tindunax bihom. Liljan, taqralna waħda mill-poeżiji tiegħek jekk jogħġbok. Iva, mela, jisimha Raqdet il-Belt. Sa fl-aħħar il-belt raqdet. U wieħed wara wieħed few dwalijiet. U raqdu l-ħsejjes li kkalzrawna. U raqdu tal-ikkalzrati l-vuċijiet. Sa fl-aħħar il-belt strieħet u magħha strieħ il-lejl għajjien. Għalwaqt ħanin iskiet saffa triqat battala u tbattlu minnhom il-ħlejqiet u xelu fis-smewwiet xemat dejjema jifdunna l-lejl mill-bogħod ta' żminijiet. Sa fl-aħħar il-belt siktet u nksew l-irkejjen tagħha dlamijiet. U f'gallerija taħt qawwet il-qamar nibtu minn bejn it-skuk fwejjaħ u lwien. U kompla fit-triq tul lejl. Jifrax siktietu mal-passi ta' mixjietu. Imelles il-ħolqien bla ma jieqaf imkien. Sa fl-aħħar il-belt waqfet u waqaf it-tidwir tar-roti ma' triqat.
mal-bnedmin, f'sotta mreqdin, straħu ta' miet jiderulhom moħbin fil-mera ta' ħedda u f'xatt il-baħar solitarju mewġa tella minn parzella u fit-triq tal-lura ħadet magħha ċaqa ġol font miktuba Triq Smino la San Ġiljan. Grazzi ħafna Lilian. Wasalna lejn l-aħħar ta' din il-poddata, ħadd gost immens niddiskuti miegħek u nsiru nafek ftit u nittama li s-semmija tagħna wkoll ftaħnilhom daqsxejn ta' tieqa fuq outreach importanti ħafna li ma narawx biżejjed minnha u jeħtieġ naraw iżjed xogħolok u lilek. Grazzi ħafna Lilian, grazzi tal-inqat magħna. Wasalna fit-tmiem ta' episodju ieħor ta' Antenni Suspettużi, il-podcast ta' PEN Malta. Passoltu Klera Zoppardi enitni bir-riċerka għal din il-poddata. Komplu seguna nhar ta' tlieta b'episodju ġdid ta' Antenni Suspettużi poddati mal-awturi ta' żmienna, il-podcast ta' PEN Malta. Grazzi ħafna, niltaqgħu il-ġimgħa.